Fl-eqel tas-sajf aktar minn 850 student qed jattendu għal klassijiet ta' reviżjoni tas-sekk bl-eżamijiet mistennija jsiru fil-bidu għax-xahar id-dieħel. b'54% ta' dawn l-istudenti huma irġiel, żvelat dawn in-numri il-Gazzetta Kulħadd fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd. Dawn il-klassijiet ta' reviżjoni tas-sekk bdew jingħataw mill-2014 u għenu aktar ma' 5,000 student bi skema li kontribwiet b'mod sinifikanti għas-suċċess akademiku ta' dawn l-istudenti u għalhekk resqithom lejn l-ispirazzjonijiet tagħhom fil-mixja akademika. Intqal li din iskema imħadma minn Jobs Plus u taqbel mal-għaniqiet usa tal-programm ta' garanzija żgħażagħ li għandu lan li jiżgura li żgħażagħ jiksbu il-ħiliet meħtieġa għas-suq tax-xogħol. Din l-iskema ikun finanzjata mill-Unjoni Ewropea permezz tal-Fond Soċjali Ewropew Plus. Dawn il-lezzjonijiet ta' reviżjoni joffru 5 ġimgħat ta' klassijiet mingħajr ħlas f'5 suġġetti ewlenin li huma l-Ingliż, il-Malti, il-Matematika, il-Fiżika jew il-Bioloġija. Dan bilan li jippreparaw lill-istudenti għall-eżamijiet ta' RESIT li issa jsiru f'Settembru li ġej. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif għal dawn il-klassijiet l-aktar suġġett li applikaw għalih studenti kien hemm il-Matematika b'aktar minn 600 student. Warajh hemm il-Malti, l-Ingliż u l-Fiżika li applikaw għalihom aktar minn 300 student rispettivament. Dan filwaqt li 91 student applikaw għas-suġġett tal-Bioloġija. Dawn il-klassijiet ta' reviżjoni qed isiru f'4 postijiet, 3 f'Malta u 1 f'Għawdex u matulhom l-istudenti jingħataw għajnuna minn edukaturi professjonali, aċċess għal videos u testijiet għat-tagħlim online u wkoll jingħataw post papers b'xejn.